L-elezzjonijiet tal-għażla taż-żewġ viċi-kapijiet tal-Partit Nazzjonalista aktarx li jkunu lesti sal-aħħar ta' Novembru li ġej u mhux sal-aħħar ta' Diċembru kif indikat aktar kmieni. Dan kien żvelat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'intervista waqt l-ewwel edizzjoni tal-programm Net Live fl-iskeda l-ġdida ta' Net Television. Naħseb illi ħajrnexxielna waħda mill-ewwel affarijiet li xtaqt l-elezzjonijiet tal-deputies li kellna nagħmlu oriġinarjament bejn frar u Marzu nagħlquhom dak iż-żmien jiena xtaqt li nagħlqu sal-aħħar tas-sena, naħseb li ħajrnexxielna nagħmlu dan issa sal-aħħar ta' Novembru b'mod effettiv ħalli l-proċess intern tal-Partit Nazzjonalista ikun għalaq u il-tim ta' tmexxija l-ġdida tkun qed tikkonċentra kemm jista' jkun malajr fuq l-isfidi vera li għandha u ċoe li nkunu oppożizzjoni kemm jista' jkun b'saħħitha għall-poplu Malti wawċi kollu. Fl-istess intervista Adrian Delija qal li fl-ewwel ġimagħtejn bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u beda jiltaqa' ma' aktar nies involuti fil-Partit Nazzjonalista, kemm mill-lat kummerċjali kif ukoll mill-lat politiku. Waqt li qal li fil-Partit Nazzjonalista hemm entużjażmu kbir fost in-nies qal li l-pjan short term huwa li jorganizza aħjar il-funzjoni tan-nies illi se jkunu qed jaħdmu l-aktar qrib tiegħu biex minnu fih tibda l-ħidma organizzata li tħalli l-frott aktar il qudiem. L-immedjatu li dak kollu li hemm tikkonsolidah fejn irid isir it-tibdiliet iridu jsiru u inti tibda l-istruttura tagħmilha iktar effiċjenti, iktar effettiva. Adrian Delija tkellem ukoll dwar il-pjan medium term, jiġifieri il-pjan illi minn hawn 4 snin u nofs oħra il-Partit Nazzjonalista jkun kapaċi jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar illi f'nofs dan it-traġett hemm ukoll l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Elezzjonijiet illi ddeskrivihom bħala stepping stone biex il-partit jasal sal-elezzjoni ġenerali. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista fuq kollox iżid jitkellem dwar il-pjan long term. Mela allura l-medium term u illi l-Partit Nazzjonalista kif aħjar strutturat, kif aħjar iktar maqut irid ikun kapaċi jeleb dawn l-isfidi. U mbagħad il-long term, il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Kif ħajkun kapaċi verament joffri alternattiva ta' gvern li n-nies iċ-ċittadini il-Maltin mhux in-nazzjonalisti biss iridu li l-Partit Nazzjonalista ikun hemm u allura ħajtejbilhom ħajjithom b'mod effettiv meta jkun fil-Gvern. Waqt l-intervista ma' Liza Spiteri, Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-esperjenza personali tiegħu u tal-familja tiegħu f'dan il-vjaġġ ġdid fil-politika.